L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħallitejna inħarsu r-rieda tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibni Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollo kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżduma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu? Mela x'mamudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni, weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-mamudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'ħin semgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Iqum Alla jixxerret l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh bħalma d-duħħan mar-riħ jixteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Slaten tal-art għannu lil Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lil Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej aqbżu bil-ferħ quddiemu. Slaten tal-art għannu lil Alla. Missier l-tiema u difensur tar-romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-ris joħroġhom. Slaten tal-art għannu lil Alla.
jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu, ara issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbieħa ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu, temnu issa. Ara għad tiġi sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtomlkom ħalli bija ikolkom is-sliem. Fid-dinja tbatu ikolkom iżda għamlu l-qalb, jiena rbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għamlu il-qalb jiena rbaħt id-dinja. Dan huwa il-klim ta' Ġesu fl-Evanġelju skont San Ġwan u hawn qiegħed fid-diskors tal-aħħar ċena meta hu jfittex li jagħmel kuraġġ lid-dixxipli. Jgħidilhom illi se jbatu fid-dinja tbatu jkollkom iżda għamlu l-qalb jiena rbaħt id-dinja. Ma kinitx l-ewwel darba li Ġesu qed jitkellem fuq id-tbatija li minnha kellhom jgħaddu d-dixxipli tiegħu anke fl-istess diskors tal-aħħar ċena. Imma jgħidilhom iktar Ġesu mhux biss id-tbatija li se jgħaddu minnha huma, imma wkoll l-tbatija li se jgħaddi minnha hu fost l-oħrajn minħabba fihom għax jgħidilhom li se jabbandunawh. Jasal il-mument meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Kemm kera. Lili tħalluni waħdi. Jgħidilhom Ġesu waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Imma huma kienu se jabbandunawh. U allura rrid jagħmlilhom kuraġġ anke minħabba dan li kienu se jagħmlu huma li jonqsu daqshekk il-Ġesu kienu dejjem miegħu se jabbandunawh, jagħmlilhom kuraġġ għal quddiem meta jgħaddu minn din l-esperjenza kera jiftakru fil-klim tiegħu li lilhom jagħmlilhom il-qalb. Ma jgħid xi ħaġa Ġesu li nixtieq li naħsbu ftit fuqha jgħid jiena rbaħt id-dinja. Kif rebaħ id-dinja? Illa li hawnhekk kien proprju se jidħol għal passjoni u mhux biss jabbandonaw dak qrib tiegħu imma ikun il-vittma ta' mibeda tal-vjolenza ta' tant nies li jispiċċaw isalbuh fuq is-salib. Meta kien imsalla fuq is-salib deru huma dawk li salbuh li huma r-rebbieħa. Kif jgħid jiena irbaħt id-dinja? Naraw l-ewwel x'ma tfissirx jiena rbaħt id-dinja. Ma tfissirx li Ġesu rebaħ lin-nies kollha biex jimxu warajh, biex jemnuh, biex jimxu skont il-kelma tiegħu, biex ikunu dixxipli tiegħu. Ma tfissirx hekk jiena rbaħt id-dinja. Ma tfissirx li Ġesu iddomina lil kulħadd u issa kulħadd qiegħed miegħu. Xi tfisser allura jiena rbaħt id-dinja?
Nifmu dan ftit wara meta Ġesu se jgħaddi mill-passjoni l-mewt, imbagħad iqum għal ħajja ġdida irxoxt, jirbaħ il-mewt. Hemmhekk hu rebbieħu. Ġesu qed jantiċipa dan meta jkellem id-disċipli tiegħu biex jurihom li din se tkun ir-rebħa vera meta hu iqum mill-mewt u għalhekk joħroġ rebbieħ. U hemmhekk kien ifisser illi dak kollu li hu għallem mhuwiex tagħlim sabiħ li indifen miegħu, imma verament it-triq rebbieħa. Dak kollu Ġesu qal fuq l-imħabba, il-qadi, l-onestà, il-ġustizzja, tant affarijiet li għallem dik triq rebbieħa. U Ġesu ir-rebħa tiegħu kienet ukoll rebħa tagħna għaliex bis-seħħa u bil-qawwa tiegħu aħna wkoll nistgħu nirbħu u għalhekk naslu fil-ħajja ta' dejjem. U dan huwa messaġġ importanti għalina. Kultant tiġina l-istess mistoqsija illi naturalment għamlu fi żmien Ġesu. Meta Ġesu jgħid irbaħt id-dinja 2000 sena wara, ħares madwarek. U n-nies għadhom jiġġieldu, joqtlu xulxin, jobodu, jagħmlu l-inġustizzji, korruzzjoni, kollox. Ħafna ħażen madwarek immoralità. Fejn rebbaħ id-dinja Ġesu? Hija r-rebħa tal-qalb li taċċettah. Ta' dawk in-nies li lesti li jaċċettawh u allura imbagħad ikunu tassew rebbieħa miegħu. Mhijiex rebħa li tiddomina l kulħadd li toħloqha illi tgħid b'xi mod kulħadd fid-dinja mixi wara Ġesu jew inkella li tumilja lil xi ħadd mhijiex rebħa hekk ta' Ġesu. Imma hija rebħa tal-qlub li mbagħad iġġib bidla f'dawk li jaċċettawh u bil-qawwa tagħhom ukoll bidla għall-aħjar fis-soċjetà. Ma hija l-bidla ta' min jaċċettah. Hija r-rebħa ta' min jaċċettah u allura jimxi tassew f'din it-triq rebbieħa. B'dan mod Ġesu rebaħ id-dinja. U din ir-rebħa li lilna wkoll jistedilna għaliha. Jew nitolbuh għalhekk illum f'din il-qudiesa nitolbuh li aħna dejjem nagħmlu kuraġġ, nagħmlu l-qalb li qatt ma naqtaw qalbna jew nħallu toqol tal-qalb jaffiġna fil-ħajja imma nagħmlu kuraġġ għaliex niftakru li huwa magħna li lilna jgħinna dejjem bir-rebħa tiegħu. Jekk aħna nissieħbu miegħu inkunu wkoll rebbieħa miegħu. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumu lej mal-Knisja tiegħek jina biex kompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina il-kuraġġ u l-għajnuna speċjalment fil-mumenti ta' tbatija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jħossuhom waħedhom biex jiftakru dan li inti tgħid fil-kelma waħedhom mhumiex imminti magħhom biex tgħinhom fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk mulej biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu u nħarsu il-ħajja umana u qatt
qatt ma neqirduha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza tal-mibeda, nitolbu għal poplu tal-Ukrajina, popli oħra li qegħdin ibatu, nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mnedejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li s-sagrifiċċju bla teba li se jinofrulek isaffina meħtijietna u jqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesus Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub fost il-aġeb tal-anġli tela fil-ola ta' smawiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokun tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-imoddi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Fl-Evanġelju llum Ġesu jgħid li tħalluni waħdi imma waħdi minix għax il-Missier huwa miegħi. Nofru dan ir-rużarju għal dawk kollha li jħossuhom waħedhom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna jiftakru li waħedhom mhumiex għax il-mulej huwa magħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna Ina waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet għandes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenerwek kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna,
U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-rebbieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-rebbieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kanti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpiri kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kuġġen l-erweħ kollha, u speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti fis-smawwiet tqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kuġġen l-erweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnietu aħna li nibku norfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-trufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawwiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom ewwelejn mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana tal-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosario Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti żena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. amen, Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina, U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek,
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbierek San Ġusepp Parus, kassesmu tagħha. Imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.